Minkejja l-problema ta' nuqqas ta' sodod fl-isptar Mater Dei, il-waiting list sul-pilloli out of stock, ma l-Assoċjazzjoni Medika Maltija Simon Busuttil ftaħar li r-riżultati li kiseb il-Gvern fil-qasam tas-saħħa jitkellmu waħidhom. F'dawn f'dan is-settur għaliex ir-riżultati jitkellmu waħidhom. Minnaħa l-oħra waqt lan separata ma' Malta Gay Rights Movement, Simon Busuttil qal li r-relazzjonijiet bejn persuni omosessuali għadhom mhumiex regolati bil-liġi għaliex waqal l-Gvern ħessrem u ma kienx hemm iċ-ċans f'din il-leġislatura. Sfortunatament minħabba illi l-Parlament imbagħad ġie xolt ma laħqitx għaddiet. Minnaħa tagħha l-President tal-MGRM, Gabby Calleja, saħqet fuq l-importanza li taqdem il-Parlament il-liġi tal-identità tal-ġeneru, li ma liġi hija propost elettorali tal-Partit Laburista. Il-liġi tal-identità tal-ġeneru li poġġa fuq il-mejda tal-Parlament Evarist Bartolo f'Diċembru ta' 2010 u li għalkemm fis-sena li għaddiet saru diskussjonijiet dwarha mal-Ministru Chris Said għadna ma wasalniex għal konklużjoni. Il-President tal-MGRM qalet li jeħtieġ lill-bidla seħħ b'mod immedjat. Anki il-pass tal-bidla jrid jinbidel, jiġifieri u li l-komunità LGBT naħseb li m'għadix kuntenta tistenna sakemm il-bqija tas-soċjetà qed tlaħħaq ma fejn waslu anki pajjiżi oħrajn. Gabby Calleja fakret li fil-leġislatura li għaddiet, il-Partit Nazzjonalista kien reġa' propona liġi tal-kobitazzjoni li ilha tiġi mwiegħda mill-Partit Nazzjonalista sa mill-1998. Il-Partit Nazzjonalista fil-leġislatura li għadda jipproponna liġi tal-kobitazzjoni li ovvjament aħna ma konniex appoġġajna, però reġa' qiegħda fil-manifest elettorali. Jiġifieri dik hija dejjem fuq il-mejda jidher li l-Partit Laburista qed jipproponi civil unions. Gabby Calleja qalet li waqt laqa ma nataw l-ebda dettalji dwar is-civil partnerships li qed jingħat lill-Partit Nazzjonalista irid idaħħal biex jirregola l-relazzjonijiet bejn koppji omosessuali. Ħaltu f'dettalji pereżempju meta ser issir kif jekk mhux kontrat jew le. Le. Minnaħa l-oħra fost il-proposti tal-Partit Laburista hemm li tiddaħħal Civil Union, jinħatar politiku responsabbli mill-qasam tal-libertajiet ċivili u l-ugwaljanza u jinħatar kunsil konsultattiv bil-parteċipazzjoni wis-sem tal-qdiet non-governattivi fostom l-MGRM biex jagħti parir lill-Gvern.